Riċerkaturi Maltin se jingħataw l-opportunità li jidħlu għal proġetti ta' riċerka u innovazzjoni permezz ta' skema li se tipprovdi 300,000 euro għal kull proġett. Xjenza Malta ħadet din l-inizjattiva biex tissaħħaħ il-kollaborazzjoni internazzjonali foqsma strateġiċi bħas-saħħa, enerġija u teknoloġija. Bekk m'għedinx nillimitaw l-riċerkaturi Maltin f'ċertu tematiċi, ma qegħdin nifirxu ħanejdu hekk il-possibiltajiet kemm jista' jkun ta' riċerkaturi Maltin permezz ta' fond ta' 300,000 għal kull proġett. Dr. Azzopardi spjegat li s-subijiet bħal dawn bdew jiġu mnedija fis-sena 2002 u sallum hemm 4 proġetti b'allokazzjoni ta' miljun euro. Il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri qal li din l-iskema tirrappreżenta pass konkret biex jitkabbar l-irwol ta' Malta fil-qasam tar-riċerka Ewropea. Iċ-ċermen ta' Xjenza Malta Tonio Portuguese għal Xjenza Malta minn dejjem ħadet ħsieb l-ħtiġijiet ta' kulħadd inkluż riċerkaturi Maltin permezz ta' fondi. Din l-inizjattiva Xjenza Malta tafferma mill-ġdid l-appoġġ tagħha l-eċċellenza fir-riċerka u l-kollaborazzjoni internazzjonali b'mod partikolari foqsma mhux daqstant rappreżentati. L-iskema A2P se tibqa' miftuħa sa tmiem din is-sena.